Infetħet tas-seba' sena nfila skema ta' diviżjoni għal gvern lokali biex kunsilli lokali jingħataw fondi addizzjonali għal manutenzjoni u sosten ta' proġetti infrastrutturali li twettqu mill-Gvern ċentrali. Il-proġetti magħżula jinkludu manutenzjoni ta' kalvers, twaħħil ta' siġar ġodda, installazzjoni ta' bankijiet, żoni miftuħa ta' attività fiżika, bandli għat-tfal, installazzjoni ta' fanali ta' toroq fost oħrajn. Il-lokalitajiet beneficjarji huma Mosta, Birkirkara, il-Gargur, Ħallija, il-Gudja, Marsa Xlok, Raħal Ġdid, l-Imqabba, in-Nadur, ix-Xara u ż-Żebbuġ Għawdex. L-investimenti għal dawn il-proġetti huwa ta' madwar €250,000. Is-Sindku ta' Żebbuġ Baskan Saliba qal li skemi bħal dawn huma ta' spalla kbira għal kunsilli lokali. Ovvjament skemi bħal dawn ituna boost tajba għal kunsilli lokali tagħna u jagħmluna kuraġġ biex inkomplu naħdmu u nkunu ta' support għal residenti tagħna. Id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni għall Gvern Lokali Emil Vassallo fisser din l-iskema bħala pass importanti sabiex spazji miftuħa fil-lokalitajiet jibqgħu jitgawdew min-nies. Li huwa importanti li l-proġetti li jsiru fil-lokalitajiet tagħna mhux biss nwettquhom imma nieħdu ħsiebu. U b'dan il-mod qed ngħinu l-Kunsilli Lokali finanzjarjament biex jagħmlu dan. Is-Segretarju Parlamentari għall Gvern Lokali Ellison Zerafa Ġivelli spjegat li din l-iskema tfasslet wara li kien hemm proġetti fil-komunità li ntelqu għarrieħhom għax il-Kunsill Lokali ma kellhomx il-flus meħtieġa għal manutenzjoni regolari. Spjegat li b'din l-iskema l-proġetti li jkunu saru fil-lokalitajiet ikunu mħarsa u ma jisfaxxawx fix-xejn.